Il-proġett tagħna għandu x'jaqsam ma nagħmlu l-mużika u l-ħsejjes bl-ilma. Qed taraw il-proġetti tagħna kollha jinvolvu l-ilma b'xi mod. Għandna daw it-tnejn li jaħdmu bl-elettriku, da jinvolvi xi xogħol tal-kompjuter ukoll u da kemm sempliċiment iddoqqu bidek. Dan il-proġett hu biex issaħħan l-ilma biex xemx u mingħajr ma tuża elettriku flok taħli dawl tkun qed tuża x-xemx. L-iskop wara hija li l-xjenza tagħmel parti integrali mill-ħajja, l-NSTF bħala soċjetà studenteska trid twassal ix-xjenza liż-żgħażagħ b'mod illi jiddevertu fiha u jirrealizzaw l-importanza tax-xjenza għall-ħajja. Bekk nisperaw li niftħu pjanijiet ġodda għalihom fil-ħsibijiet tagħhom ħalli jidħlu jaħdmu fil-qasam tax-xjenza. Dan huwa qasam importanti ħafna li qed ninvestu fih, qed ninvestu b'diversi metodi billi żidna il-vot tal-MCST, qed jinbena il-biopark, nataw inċentivi fiskali wkoll lil min jrid jagħmel riċerka u riċerka f'pajjiżna.